Ħidma intensiva mill-uffiċjali ta' dwana waslet għal qabda kbira ta' kważi 3 miljun sigaret tal-kutrabandu li jfisser 670,000 euro f'taxxi mhux imħallsa. Is-sejba saret abbord container tal-40 piet li mir-Russja kien sejjer lejn pajjiż Ewropew ieħor u li waqaf pajjiżna. Skont id-dokumenti, il-container kienet iġor pellets tal-injam li fil-fatt instabu li kienu hemm mill-uffiċjali li fittxew. Madankollu l-proċess ta' scanning tal-container wassal biex deru affarijiet suspettużi imdaħlin fl-injam tal-pellets. Aktar tfittxijiet waslu fin-negattiv għalkemm kien innutat diskrepanza fil-pis bejn pellet u oħra. Dan wassal biex l-uffiċjali kisru waħda minnhom u hemm sabu 48 pakkett sigaretti tal-kutrabandu. Ħidma ta' aktar minn 36 sija waslet tas-sejba ta' 145,000 pakkett ta' 20 sigarett li ammontaw għal 2,900,000 sigarett. Dawn kollha nżammu mid-Dipartiment ta' Dwana sakemm ikomplu l-investigazzjonijiet. Sa dan it-tant bis-sejba kienu marfa wkoll l-Olaf, il-Europol u l-awtoritajiet tal-pajjiż fejn kien sejjer il-container.